Elvis Presley. Jajdu miet Elvis Presley. Xie miet għanna l-ħal-armi. Jena naf li inti manager ta' Elvis. Kemm inna naraw Elvisis? Għaw Freddy Portelli la jara l-da jista' jżar ma' wippakja. Mżarru Elvis, mela. Għanna rajna il-Martin Elvis. Rajna il-William Taylor. Kulħadd jagħmel qed ifaqsu da għandekum. Madonna oriġinali. Da veru jew. Oriġinali. Ladies and gentlemen, Mr. Elvis! Għadida, proset. Inti timi tal-Elvis jew inti Elvis? Kon zaħi, mimi ta' Elvis. Ma għanaħu kien. Inti bdej ġifieri, inti l-bidu. Ħanna rawna għax inti ġibba. Jgħatek, ħanna rawna. Dak iż-żarbu minn fejn ġibtu? Man Memphis. Ta' għax tindaħallu inti? Għax jinsa. Le, tindaħallux. U għandek xi bokla għandekum, no ħanna naqra. Dik il-bokla minn fejn? Minn Ingilterra. Minn Ingilterra? X'għandek iktar? Ħanna x'għandek dil-kitarra naqa' Tiddoqqa veru jew? Proset, ċandek, għara xandu, proset. Mela ħatam, orajt, rajnik. Issa per eżempju bħallum, għanna raw il-medalja għax insejnija. Il-medalja. Imbirka l-Elvis. Imbirka, jgħamlu, kemm bitqila. Issa per eżempju bħallum, ġejt ta' tixo għawek inti, naħseb titħallas sew, Le, manux. Bla flus, għal-karita, kollox għal-karita. Proset, hej. Mux kolok. Amollem, minn titla. Ħallukom Elvis taħal olmi, kelmoni. All right. Minu direttant Elvis għaw? Kunħat? U għajja, għat ma jaffu Elvis. Għawnek, għahna kollom Elvis Lambera direttanti għaw. Elvis, leġi vek għajdikom kantaw li diskat Elvis, għat ma jkantaw. Għajaw flimkien tajdu l-isna war heaven, per eżempju, għajja. Għajja, flimkien, għajja. It's now or never. Tissuġġerixxi, għaw xaħat tissuġġerixxi. Ajjalaw. Ta' fajaw blament. Ibdijeli ħannara. It's now or never. Come home with time. Kantaw miegħu. Kiss me my darling. Midnight tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love.
fight tonight. Tomorrow will be today. It's now or never, my little. Jena smajt li inti ġili kantajt barra, veru? Ejja, fuq il-parka. Il-bitfa għad ma kantajt. Ġifiri dawa u jieġu jgħodu jaraw kitti jom xow. U ma jituk xej li. Għaz drink ma jgħazzu. Ej, tu, korrekt.